Insellmilkom. Illum il-ħamis 9 ta' Settembru, il-Knisja tfakkar il-ħajja ta' San Pietru Claver, saċerdot. Nilqakom għal-Qudiesa Rożarju u mmexxija minn Dun Ruben Gawċi, li ġie ordinat saċerdot 15-il sena ilu. Qatt mhu faċli li tħobb lil min għamillek id-deni jew lil min ipprova jagħmillek ħajtek infern. Imma Ġesu dan li qed jitlob minna. Inħobbu lill-Edewwa tagħna. Weħidna ma naslux. Hija l-grazzja ta' Alla li tajna nħobbu kif iħobbna il-Mulej Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Kif narfu l-preżenza ta' Alla, il-Missier li jħobbna, il-Missier li huwa ħanin li kontinwament jiġri warajna biex jilqana għandu. U għalhekk fil-bidu tal-Qudiesa inħejju ruħna billi narfu n-qasijiet tagħna, billi nilqgħu il-ħnina ta' Alla. Jew narfu n-qasijiet tagħna ħalli niċċelebraw kif jixraq daw il-misterja qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil, billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġini, il-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla illi jista' kollox, jaħfirna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tajtna il-fidwa u għamiltna ulied adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-ulied eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ilbsu l-imħabba. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħnina, tieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor, aħfru lil xulxin. Bħalma l-Mulej ħaffer lilkom, hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli slim ta' Kristu jissaltan fi qlubkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lil Alla. Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom. Għalmu bl-erf kollu u idbu lil xulxin b'salmi u innijiet u bana spiritwali u bratt il-ħajr kantaw f'qalbkom innijiet lil Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-Mulej Ġesu u roddu ħajr lil Alla il-Missier permezz tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-Mulej. Flimkien. Kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-Mulej. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu. Faħruh fil-firxa ta' smewiet qawwija tiegħu.
Faħruh għall-emejjel kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Flimkien, kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-mulej. Faħruh bit-taq ta' tromba, faħruh bl-arba u ċ-ċetra, faħruh bit-tambur u bis-sfin, faħruh bid-daq tal-kordi u tas-sfafar. Flimkien, kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-mulej. Faħruh bid-daqqawi taċ-ċimbali, faħruh bid-damdim taċ-ċimbali, kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-mulej. Flimkien, kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-mulej. Jekk inħobbu l-xuxin Alla jgħammar fina u imħabtu ssib il-milja tagħha fina. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jogħbodkom, bierku lil min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jatik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawarlu wiċċek ħalli jatik fuq in-naħa l-oħra. Min jħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok, u min jħodlok xi ħaġa tiegħek, titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax dan jagħmluh saħansitra l-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom? Il-midinbin ukoll jisilfu lill-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura. U ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu wlied Alla l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħal muħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl marsus, kejl tajjeb marsus, meżżes sewwa u mburġat iqegħdulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħafna drabi meta isaqsuk jew isaqsuna kif int jew min int, ħafna drabi nibdew niddeskrivu lilna nfusna b'dak li nagħmlu. Jiena għalliem, jiena ġenitur, jiena inġinier, jiena naħdem fl-eliqi. Ħafna drabi niffokaw fuq x'nagħmlu. Imma il-mistoqsija hija imma int min int, mhux x'tagħmel, int min int. U hemmhekk forsi niġu f'diffikultà meta niġu biex niddeskrivu aħna minn aħna, hekk mill-ġewwieni tagħna.
Fl-ewwel qari fl-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin jibda b'din il-frażi tant qawwija. Intom il-magħżulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ġieli jekk iddiskrivejna lil nafusna meta xi ħadd saqsina, jiena il-magħżul ta' Alla, jiena il-qaddis u l-maħbub tiegħu. Tgħid lil Marelli, di ħaġa kbira. Imma jekk verament tridu narfu lill-Alla l-missier tagħna li huwa ħanin, jekk tridu narfu il-ħniena ta' Alla, tridu narfu hekk l-Alla missierna li jiġri wara l-midneb, jiġri warajna, jiġri warajja, warajk. Hemmhekk iridu nieqfu u fis-silenzju narfu din il-verità kbira. Intom il-magħżulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. U għalhekk meta aħna b'mod ta' kuljum nieqfu u nirriflettu fuq din l-identità, inti l-identità tiegħek, inti l-maħbub ta' Alla. Alla jħobbok. Meta aħna din il-verità aħna nintegraw iktar ġewwa fina, imbagħad bħala Alla l-missier tagħna nkunu nistgħu iktar naħfru lil ħaddieħor. Dejjem ħad tkun diffiċli l-maħfra, imma bħalma Alla jagħmel magħna, hekk imbagħad aħna wkoll nagħmlu bejnietna, nagħmlu ma' xulxin. Għalhekk jekk trid tagħti rigal lilek innifsek, jew lil uliedek, jew il-maħbubin tiegħek, ieqaf kuljum, ibda minn 5 minuti. Ieqaf kuljum fis-silenzju. Hekk repeti l-isem ta' Ġesu li huwa l-wiċċ tal-ħniena ta' Alla l-missier tagħna. U hemmhekk ieqaf u ġew fik irrepeti l-isem ta' Ġesu. Inżel hekk għaraf il-preżenza ta' Alla li hu ħanin miegħek u li hu ħanin magħna l-koll. Imnebħin u isperati minn dil-kelma li smajna, jew issa nresqu it-talbiet u l-bżonnijiet tagħna lill-mulej. Hekk jew impoġġu f'idejn il-mulej hekk il-Knisja kollha. Il-Papa, l-Isqfijiet, is-Saċerdoti, l-lajċi kollha, ir-reliġjużi kollha. Hekk sabiex narfu dejjem iżjed din il-verità li aħna il-magħżulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qegħdin isibuha tant diffiċli biex jaħfru, biex bil-ħniena tiegħek tagħtihom il-grazzja illi jarfu l-imħabba tiegħek u jarfu jaqsmuha mal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk il-popli illi għaddej minn tant dibatija ħarxa. Jekk jiġu f'moħħi l-Afganistan, is-Sirja, Ħajti u tant postijiet milquta jew bi gwerra ċivili jew nkella xi diżastru naturali. Hekk sabiex aħna nkunu dawk illi nuru li Alla ħanin magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-irwieħ tal-mejtin kollha sabiex turi l-ħniena tiegħek magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ekku bħalissa jibdew jirrankaw l-iskejjel, tant għalliem, edukaturi, dak li imexxu l-iskejjel, studenti, ġenituri. Ekku f'dan iż-żmien ukoll jew nitolbu, jew npoġġuhom hekk f'idejn mulej. Jew nitolbu għalihom hekk sabiex dak ix-xewqa li jitalmu li jsiru persuni illi jħennu
persuni ġusti u persuni illi jgħixu l-maħfra fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejju f'qalbna nresqu it-talba tagħna l-mulej. Sinjora, l-aħna għandna tant bżonn l-Ispiritu Qaddis tiegħek, l-Ispiritu tiegħek li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Mulej, iftħilna qalbna u moħħna ħalli nilqawk. U dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobar tiegħek u li nħossu ruħna moqogħdin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-Misteru Qaddis bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irħoddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li int battulna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġini. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jorina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smawiet, imbijek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għola ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li kla ħal kalċi, reġa' jgħaddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna l-koll f'ġisem wieħed, li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom mulej quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini imqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu dit talba li l-imna malej Ġesu, ekku b'mod partikolari jew narfu l-lum ek li l-Alla l-mister tagħna, mister ħanin li aħna nkomplu kol nafdaw l-dnubit tagħna u nilqgħu il-maħfra tiegħu biex kolna is-saħħa interjur biex naħfru koll il-xulxejn. Ejjew nitolbu flimkien. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddas ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtieqek issaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Mulej tħares lejn id-dnubiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi u xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tgħixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek l-Għażiż, aħna nimxu il-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberikkom il-mulej Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħli senna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna li kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tagħammet fix-xmara Ġordan. Mistierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمنوحات يالينا دخلنيش في التجريب إزاي لسنا من داني أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمن. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-dunubietna, ħajsna min-nar tal-infern, hu l-ġenna li kollha speċjalment lil dawk kollha li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw it-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Mistierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمنوحات يالينا دخلنيش في التجريب إزاي لسنا من داني أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. حديث مريم معلت لبالينا متنبين إسا وفي السيات الموت أنا أمن. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-molejmijek, imbirka inti fost in-nisa,
unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu jitwilet għalina u jtikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirlna d-dunubietna. Eħlisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Mistierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfril minn uħati għalina, idaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa unbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jtikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirlna d-dunubietna, ħajsna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu dibiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missejna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfril minn uħati għalina, taħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dunubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Misterna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka
Imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Ammu. Glorja lill-Missieħ u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Jitolbu flimkien is-Salve Reġina. Slima lik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turfnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfħu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, mistrierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-sema egda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni Ammu. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieħ u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-arwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jgħiddi lilhom. Jistrieħu huma fislim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bila teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amar tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amar ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amar ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farġ tal-migranti. Itlob għalina. Farġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa
u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristus jidina. Amen. Talba li San Mikiel Arkangelu. San Mikiel Arkangelu jidħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-Feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torokku, Itlob għalina. San Pawl Missena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Perka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adorata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla. Imbijek l-isem imqaddes tiegħu. Imbijek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbijek l-isem ta' Ġesu. Imbijeka l-qalb imqazza tiegħu. Imbijek id-dem għażiż tiegħu. Imbijek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbijeka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirk itluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirk l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirk San Giuseppe Arrus kastismu tagħha. Imbirk Alla fl-Anġli u qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum, infakru li t-tfal jistgħu jidħlu fuq il-website bekids.mt u jsibu diversi riżorsi u informazzjoni li jgħinuhom waqt il-preparazzjoni tagħhom biex jirċievu s-sagramenti. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.